Il-taqsima professjonisti finanzi u servizzi tal-General Workers Union immexxija minn Dr. Cory Greenland ippubblikat sensiela ta' emails biex juru kif il-Gvern l-awtoritajiet tas-saħħa u l-Istar Mater Day qed jisfruttaw lil ħaddiema kuntratturi ta' Mater Day. Il-General Workers Union qalet li minkejja l-weghdi li sarulha mill-Gvern l-awtoritajiet tas-saħħa u l-Isptar lill-ħaddiema tal-kuntratturi kellhom jieħdu żieda fis-salarju sabiex dan ikun ekwivalenti għas-salarju ta' ħaddiema oħrajn li jagħmlu l-istess xogħol fis-Servizz Pubbliku baqa' ma sar xejn. Biex tipprova dan il-General Workers Union ta' elenku tal-fatti kif ġraw fosthom il-weda li l-awtoritajiet tas-saħħa għamlulhom fifrar li għadda u li biha l-impjegati tal-kuntratturi f'Mater Day kellhom jingħataw is-salarji l-ġodda permezz ta' tender ġdid f'April li kellu jwassal biex fawwi s-sumbat il-ħaddiema jibdew igawdu minn l-istess salarji ġodda. Il-General Workers Union qalet li fl-aħħar xhur għamlet pressjoni fuq il-Gvern biex jirrimedja din l-inġustizzja, iżda l-Gvern baqa' m'għamel xejn. Anzi f'email datata 10 tal-Lulju, il-Ministru Joe Cassar weħħel fid-Dipartiment tal-Kuntratti u eżonora lid-Dipartiment tas-Saħħa. Il-General Workers Union saħħet li musser jibqa' għal toroq oħra għal li tirreġistra telwiema u tieħu xi formattazzjonijiet sabiex tipproteġi l-interessi tal-membri tagħha.